aziza d-dar tiegħek. Mulej Alla tas-sema, ruħi tinfela u tixxenna, tiegħek o Alla. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisut l-ewwel nett nixtieqilkom l-għodwa it-tajba, inġbarna llum it-2 ta' Novembru għal din it-tifkira solenni ta' ħutna il-mejtejn kollha. Niftakru eżiskuti f'tant ħutna li għaddew għal ħajja ta' dejjem u li hu dover tagħna niftakru fihom u nitolbu għalihom. Ejjew għalhekk nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi fi skitt ta' qalbna b'umiltà nitolbu maħfar lil Mulej għal ħtijiet tagħna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-irwieħ ta' ħutna Giuseppe, Giolina, Edmond u Pauline Buġejja. Nitolbu. Fit-tiba tiegħek Mulej, għati widna t-talb li qegħdin nagħmlulek biex kif jissaħħaħ it-twemmin tagħna fil-qawmien ta' ibnek mill-imwiet, hekk titqawwa t-tama tagħna fil-qawmien mixtieq tal-qaddejja kollha tiegħek għall-ħajja b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Erf. Il-bniedem tajjeb ukoll jekk imut qabel iż-żmien isib il-mistrieħ. Iż-żmien tal-ħajja mimlija fuħrija ma jitqies mit-tul tal-jiem, anqas in-numru ta' snin mu l-qies veru tal-ħajja. Fil-bniedem hu l-għaqal li jagħmel il-veru xjuħija u hi l-ħajja qaddisa li raġel tagħmlu misjur biż-żmien. U fittex li jħobb lill-Alla u għalhekk Alla ħabbu u billi kien jgħix fost il-mitimbin Alla ħadu miegħu. Ġie meħud biex il-ħażen ma jibdillux fehmtu u biex il-qerq ma jħassarlux ruħu għax il-ġibda tal-ħwejjeġ ħżiena idallam il-ħwejjeġ tajba u l-irwiefen tal-passjonijiet iħassru qalb tajba. Fi żmien qasir sab il-perfezzjoni u temm ħajja twila għax ruħu oġbot lil Mulej għalhekk u ġabra malajr mill-ħażen ta' madwaru. B'dana kollu n-nies qegħdin jaraw li ma jifmux u ma jistgħux idaħlu f'rashom li hemm il-barka u lena lesta għal mażulin tal-Mulej u li l-ħarsien tiegħu ma jonqos lill-erwieħ qaddisa. Il-kelma tal-Mulej. Ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-Mulej hu ir-raj tiegħi xejn ma jonqosni, f'merat kollha ħdura jqiegħdni, ħdejn l-ilma fejn nistrieħ joħodni u irejjaqni. Ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba f'ismu. Imqarjek nimxi f'wiet mudlam, ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma iwansuni. Ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Int tħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt didlikli rasi u l-kalċi tiegħi imfawwar. Ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Iva,
it-tieba u l-ħniena jimxu miegħi il-jiem kollha ta' ħajti u nammar f'dar il-mulej matul iż-żminijiet. Ma nibżax mill-ħsara għax inti It-tieni lezzjoni. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, jekk minħabba l-ħtija ta' wieħed saltniet il-mewt permezz ta' dak il-wieħed, aktar u aktar dawk li jirċievu l-kotra tal-grazzja u d-don tal-ġustifikazzjoni għad isaltnu fil-ħajja permezz ta' wieħed li huwa Ġesu Kristu. Mela bħalma bil-ħtija ta' wieħed waslet il-kundanna fuq il-bnedmin kollha, hekk bl-opra tal-ġustizzja ta' wieħed waslet il-bnedmin kollha il-ġustifikazzjoni li tagħti l-ħajja. Għax kif bid-diżobbedjenza ta' bniedem wieħed il-ħafna saru midinbin, hekk ukoll bl-ubedjenza ta' wieħed il-ħafna isiru l-ġusti. Il-liġi ġiet biex joktru l-dnubiet, iżda fejn kotor id-dnub kotrat fuq il-kotrot il-grazzja, biex bħalma saltan id-dnub permezz tal-mewt, hekk issa l-grazzja issalta permezz tal-ġustifikazzjoni għal ħajja ta' dejjem Ġesu Kristu sidna. Il-kelma tal-mulej. Alleluja. Ejjew imberki minn missieri, jgħid il-mulej. Ħudu bwirt ta'kom is-saltna li tħejjita għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu u qudiemu jinġabru l-ġnus kollha u hu jifridhom minn xulxejn bħalma r-raj jifred in-naċ mill-gidien. In-naċ qiegħdhom fuq il-lemin tiegħu u l-gidien fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu: ejjew, imberkejn minn missieri, ħudu bwirt tagħkom is-saltna li tħejjit għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaċċ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont eri u libbistuni, kont marit u ġejtu żuruni, kont fil-ħabs u ġejtu ma' ġenbi. Imbagħad iweġbuh il-ġusti, mulej jgħidulu: meta rajnik bil-ġuħ u tmajniek, jew bil-għaċċ u sqejniek, meta rajnik barrani u lqajniek, jew weri u libbisniek, meta rajnik marit jew fil-ħabs u ġejna ma' ġenbek. Tassew ngħidilkom, kemm għamiltu ma' wieħed mill-isar fost dawn ħuti, għamiltuh miegħi. Imbagħad jgħid ukoll lil dawk ta' fuq ix-xelluk: morru minn qudiemi misħutejn fin-nar ta' dejjem li tħejja x-xitan u għall-anġli tiegħu, għax jien kont bil-ġuħ u ma tmajtunix, kont bil-għaċċ u ma sqejtunix, kont eri u ma libbistunix, kont maritu fil-ħabs u ma ġejtux iżuruni. Imbagħad huma wkoll iweġbuh, mulej jgħidulu: meta rajnik bil-ġuħ, jew bil-għaċċ, jew barrani, jew weri, jew marit, jew fil-ħabs, u aħna ma qdejniekx. Iweġibhom imbagħad u jgħidilhom: tassew ngħidilkom, kemm ma għamiltux ma' wieħed minn dawn l-iżgħar, anqas miegħi ma għamiltuh. U jmorru dawn fit-tbatija ta' dejjem u l-ġusti fil-ħajja ta' dejjem.
Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn nubietna. Eżis ħuti naħseb li l-lum u xekk hija ġurnata li fija mhux biss niftakru fil-mejtin tagħna bħal meta mmorru għal xi funeral. Naħseb li bniedem għaqli ma jaħsibx biss fil-persuna li tkun ħajjita ġiet fit-tmiem u li issa l-ġisem tagħha mejjed ikun ġaf fil-Knisja u x'hekk biex nitolbu għalih u nagħtuh l-aħħar tislima. Imma jiftakur ukoll bniedem għaqli li xi darba rid inkun jien hemmhekk. U x'hekk il-bniedem għaqli jiftakar mhux biex jitnikketta, jiftakar eżis ħuti li il-ħajja fuq din l-art tiġi fit-tmiem tagħha. U li jekk hemm ħaġa żgura mill-futur hija dejn li xi darba jew oħra fil-bogħod jew fil-qrib il-ħajja tagħna tiġi fit-tmiem tagħha fuq din l-art eżis ħuti. U rridu nħallu kollox warajna. Issa ħseb ftit dan x'jagħmel? Dan jimlielek jew jimlieli ħajti bid-dwejjaq? Ara xejdilna Sant'Ambroċ, hekk illum nixtieq naralkom silta qasira mit-tieni qari tal-uffiċċju tal-qari li ngħidu aħna s-saċerdoti fil-liturġija tas-sija taraw xerf tas-sema dal-qaddis kbir jgħidilna. Il-mewt ma kienitx mill-bidu fin-natura imma daħlet wara. Fil-bidu Alla ma għamilx il-mewt imma mbattajinna bħala fejqan. Taħsadna ftit din ma simgħux x'jgħidilna. Dan għaliex minħabba dnub il-ħajja tal-bniedem ittaqlet bix-xogħol ta' kuljum u bit-tiġrib li ma jinfelaħx. U hekk il-ħajja saret tassew imsejkna. Kien meħtieġ li dan id-deni kollu jasal fit-tmiem tiegħu u ngħatat il-mewt biex tagħti lura dak li l-ħajja kienet tilfet. L-immortalità itoqol u mhux barka jekk ma jkunx hemm il-grazzja ta' Alla. X'irid jgħidilna Sant'Ambroċ b'dawn il-kelmiet jingħalija ta' jarf tas-sema ta'? Irid jgħidilna l-ħajja fuq din l-art b'kawża ta' dnub oriġinali u ta' dnub tad-dinja u x'hekk. Intliet b'ħafna mrar, tbatija, id-dnub innifsu, id-dwejjaq li ġifina, id-batija tal-ħajja l-mart, il-problemi ta' bejnietna, u x'hekk naraw aħna fid-dinja tagħna u x'hekk. U allura Sant'Ambroċ qed jgħidilna il-mewt Alla rieda mhux biex jaqret lilna, anzi aħna nibqgħu għaddejjin u x'hekk immorru għal ħajja ta' dejjem hekk Alla jrid minna. U aħna neħilsu inħallu warajna dak kollu li hu ikraħ f'din il-ħajja, id-dnub, id-batija u l-mewt innifisha. Mela l-mewt ġiet biex taqret id-dnub, il-mewt ġiet biex taqret id-batija tagħna, il-mewt ġiet biex taqret l-istess mewt eżis ħuti. Infatti għalina li nemnu li aħna x'ħin immutu nibdew mill-ġdid u x'hekk bħal dik il-qamħa li taqa' fl-art u tmut. Nibdew mill-ġdid ħajja ġdida. Jalla ħajja ma' Alla, ħajja maquda ma' Alla għal dejjem fejn hemm ferħ u x'hekk kif smajna fit-tieni qari tal-bieraħ mill-Apokalissi fejn hu jixxotta kull dema minn għajnejna. Ma jkunx hemm iżjed mewt anqas biki jew għajat ma jkun hemm iżjed għax għabu il-ħwejjeġ ta' qabel jgħidilna San Ġwan fl-Apokalissi. Din hija l-fidi tagħna. Kull wieħed u waħda minna għandu bżonn jistaqsi lilu nnifsu jien nemmen għadejn jew ngħidha biss. Kultant tismek ċertu ċajt bejnietna. Tgħid imma dan iċ-ċajt huwa sempliċement ċajt u x'hekk. U min qatt maru ġie u x'hekk min jaf kemm ngħidu dan huwa sempliċement ċajt jew huwa nuqqas ta' fidi. Jew huwa nuqqas ta' fidi eżis ħuti. Fl-Evanġelu tal-lum Ġesu fetħilna għajnejna mod ċaru tont. Għalinna fuq xi xatt jiġġudikana. U jien xi drabi nistaqsi lil nnifsi jekk x'in immorru nqerru aħna. Kemm il-darba nqerru hekk ispirati minn dil kelma t'Alla. Qatt qerrejt jiena li jiena
kultant egoist. Qatt errejt jiena li mhux dejjem naqsam minn dak li mulejtani ma' minnu fil-bżonn. Kemm ta' bilħaq inħoss li minn dak li mulej jipprovdini qed jgħidli Ġesu, jiena għandi bżonn ninvesti f'bank li ma jfallejx. Għax wara kollox inħallu warajna tafx nieħdu magħna biss. Dak li nkunu tajna ta' eżis ħutej. Dak iva nieħduh magħna. Għax dawk in-nies kif qalilna Ġesu fl-Evanġelu li nkunu għenna, il-foqra li nkunu għenna mbagħad in-naħħa l-oħra ikun huma li jaqbżu għalina. U allura naħsbu fuq dan l-Evanġelju u għandna bżonn nirriflettu. Jiena x'in il-mulej x'ħajjejt li kont bil-ġuħu tmajtni, kont bil-għaċċu sqejtni, kont barrani u l-qajtni, kont maritu fil-ħabs u ġejt iżżurni jew alla ħares qatt. Kont bil-ġuħu ma tmajtnejx, kont bil-għaċċu ma sqejtnejx, kont barrani u ma lqajtnejx, kont eri u ma libbisnejx, kont maritu fil-ħabs u ma ġejt iżżurni. Fuq dan il-mulej se jiġġudikani żħudita. Ma rridx nagħtikom skandlu, mhux ħajġġudikana kemm ġejna qudiesta u kemm tlabna. Tgħidu dan mhux importanti, ħafna importanti. Imma jekk dan ma jwassalniex biex inħobbu aktar, jekk x'in noħorġu fid-dinja temm barra nibqgħu niġġieldu nagħmlu azzjonijiet ħżien għal xulxejn ma jimpurtanix minn minnu batut. Allura x'niġu l-Knisja nagħmlu eżis ħutej? Allura n-nisrana jkun l-ikbar ipokrita, tkun ħaqqu kundanna ikbar imbagħad. Ejjew nibdew minna jiena u int eżis ħutej. Il-Vanġelu ngħixuh bil-verità. Ma ngħidx għax kulħadd hekk jagħmel. X'in immur quddiem Alla, mhux ħanejdlu mhux kulħadd hekk kien jagħmel mulej. Jien lilek qed niġġudika bħalissa. Eżis ħutej. Hija għalhekk illum il-mulej ta' nitolbuh bil-qalb. Jenna ħa nifhmuha dil-kelma tal-Alla, napplikawha għalina. Ekku nibdew nagħmlu riflessjoni meta mmorru se nqerru u x'hekk. Jien kemm qed ngħix il-kelma tal-Alla, kemm jiena ta' bilħaq infittex li ngħin l-oħrajn, kemm jiena l-Ewkaristija li niċċelebra fil-Knisja, it-talb tiegħi u x'hekk insarfu f'imħabba vera lejn l-oħrajn. Għax inkelli żisħuti tasal is-sija tal-verità tal-aħħar. Dik is-sija li qudiema ma nilbsux maskri iżjed. Jien l-ewwel wieħed ma nilbsux maskri iżjed eżis ħutej. U hemmhekk imbagħad tidher qudiemna l-verità ta' ħajjitna u l-verità tal-Alla. Jalla f'dak il-ħin ikunna l-konsolazzjoni ngħidlu mulej jiena midneb żbaljajt f'ħajti. Ma nitolbuk ikollok ħniena minni. Enni jien għamilt ħilti biex ngħin u nħobb il-lajri, nitolbuk ikollok ħniena minni u la tħarisx lejn id-dunub tiegħi. Kjoġobkom inqumu bil-wieqfa. Ħuti Jeżies, nerfgħu it-talb tagħna lill-Alla l-Missier li qajjem mill-imwiet lill-Ibnu Ġesu Kristu nitolbuh jagħti s-salvazzjoni u s-sliem lilna u lil ħutna l-mejtin kollha, aħna u intennu mulej inti l-ħajja u l-qawmien tagħna. Mulej inti l-ħajja u l-qawmien tagħna. Għall-isfijiet, is-saċerdoti u d-djakni mejtejn li xandru l-kelma u qasmu l-ħobs tal-ħajja lil ħuthom nitolbu mulej inti l-ħajja u l-qawmien tagħna. Għal dawk li mietu ħtija tal-vjolenza, mibeda, disgrazzi jew gwerer nitolbu mulej inti l-ħajja u l-qawmien tagħna. Għal rabatna, ħbiebna u benefatturi tagħna li ħallew din id-dinja biex int li waħdek taf il-fidi tagħhom tagħtihom il-għena u l-mistrieħ nitolbu mulej inti l-ħajja u l-qawmien tagħna. Għalina li nġbarna għal din l-Ewkaristija biex inġeddu l-fidi tagħna fi Kristu li miet u qam mill-imwiet nitolbu mulej inti l-ħajja u l-qawmien tagħna. Nitolbu eżis ħuti għal dawk ħutna ma' quddiem magħna permezz tat-televiżjoni jew ta' mezzi oħra ta' komunikazzjoni soċjali, mod speċjali nitolbu għal ħutna l-anzjani, għal murda, għal persuni b'diżabilità, għal dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli eżis ħuti,
Għal dawk li jħossu li t-tmiem ta' ħajjithom fuq din l-art huwa fil-qrib biex ma jaqtgħux qalbhom. Hekk iħossu jesperjenzaw l-imħabba tal-Alla. Jemnu li mhux it-tmiem riesaq, imma t-tmiem tal-ħajja fuq din l-art. Nitolbu wkoll li żisħuti ma ninsewhom qatt lil tant ħutna li bħalissa għandhom bżonn ta' talba speċjali u dawk kollha li mod speċjali f'dan is-santwarju jitolbuna biex nitolbu għalihom fiskiet jew nħallu l-kelma tal-Alla li smajna ddawwalna u nresqu t-talba tagħna lil Mulej. Missier Għaddejs, nitolbuk għal ħutna kollha mejtejn, għatihom il-ferħ ta' dejjem fis-sema u qawwi fina l-fidi f'ibnek Ġesu Kristu li fl-Ewkaristija imħabbra l-mewt tiegħu inxandru il-qawmin tiegħu għall-ħajja aħna u nistennew jiġi fil-glorja u li miegħek u mal-Ispiritu Santu jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-diel jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Ilqana Mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej minn żuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek Mulej ilqa' l-offerti li qegħdin nagħmlulek għal qaddejja kollha tiegħek ħutna l-mejtejn biex iddaħħalhom fil-glorja ma' ibnek li miegħu qegħdin ninaqdu bis-sagrament kbir tal-ħniena tiegħu u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-Mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq. Nissu ħajr lil-Mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew, Mulej Missier Għaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Bih feġġet għalina t-tama tal-qawmin għallena, hekk li aħna għad li mniktejn għax nafu li għandna mmutu nitfarġu bil-weda ta' ħajja oħra li qatt ma tintemm. Għax għal dawk li jemnu fik Mulej, il-ħajja ma tintemx imma tinbidel u mal-mewt tal-ġisem fuq din l-art titħejja għalina mara għal dejjem fis-sema. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċi tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Għaddejs, Għaddejs, Għaddejs. Il-Mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art, mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet, imbierek minn ġej fisem il-Mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Għaddejs tas-sew int Mulej, int lajn ta' kull dusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti
bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej, nħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu u mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek mxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll f'kutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-irwieħ ta' ħutna Giuseppe, Ġolina, Edmond u Pauline Buġejja. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza u Malla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi salvnatek, ikun li tretent kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex f'tiġri, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula li inti trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewtija kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek
Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulejn ma jistħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda kelma waħda ruħi tkun mfejqa. Ġisem ta' Kristu jħarisni hemm ħajja dejjem.
Nejdulu grazzi bil-qalb il-mulej niftakru l-lum fl-arbieħ tal-purgatorju nejdu fl-imkien, għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem, għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem, għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fis-sliem, nitolbu. Għatina mulej id-dawl u s-sliem, għati mulej id-dawl u s-sliem l-qaddija kollha tiegħek ħutna l-mejtejn li għalihom iċċelebrajna dan is-sagrament għalejt bi Kristus jedna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-jum it-tajjeb lilkom il-koll.